Sinjuri, nsemilkom nilqawkom għal edizzjoni oħra tal-programm Tea Room. Grazzi ħafna tal-li għażiltu li segwu dan il-programm illum fil-kumpanija tiegħu ta' diversi mistednin, illum taħt id-direzzjoni ta' Victor Abrela, il-kru kollu, Erika Gauci, il-producer tal-programm, għanna wkoll apparti il-mistednin il-lob ma'kom it-telespettaturi, però ser nibdew nitkellmu ma' Chief Coach Mateos Grasso. Mateos, kif inti? Tajjeb ta' Festi tajbin? Tajjeb ħafna. Kilt? Mal-familja. Nikol dejjem. Skonx tik. Għamilt ġim, għamilt kollox? Daga parti mir-rutina. Aħjar minni mela. Mela aħjar ma saqsikx. Le, mandek xalfej. Saqsik ekku xokej. Le, okej. Dak l-importanti. Sissa okej. Mela. Se nitkellmu llum kif wieħed jibni il-konfidenza u kemm importanti il-konfidenza? Ekku, u da żmien tas-sena tkun test tajjeb tal-konfidenza, mhux sempliċiment biss minħabba l-fatt li forsi jkun hawn minna iħarsu fil-mera u jgħidu il-laħwina kif tqawwejt, jew il-laħwina rajt ir-ritratti tiegħi tal-militi li għadda tal-2017 u rajtni fl-2018 u għedt il-madoffi kien kbirt. Tajjeb, fejn hemmhekk il-konfidenza bda tgħid ara naqra jiena mhux kapaċi nikkontrolli li nifsi, ara naqra jiena kemm tqawwejt, kemm qed narani kera, kemm qed narani ħoxna forsi. Però hemm tip ta' konfidenza oħra. Ekku, ġi mux xuna, biss għax inqod ngħidlek mela fuq xuna u tqawwejt li m'intix tikol tajjeb biss il-konfidenza hija ħafna iżjed. Hija kumplessa immens u fil-fatt bħalissa għalhekk qed ngħid li anke jkun test tajjeb għal din il-ħaġa Luis. Irru ħafna nies li jgħidulek isma' jiena għandi bżonn u ħanagħmel xi ħaġa. Però jħallu ġurnata tgħaddi tnejn, tlieta. Jibqgħu jitratenu. U sabu Luis illi meta aħna litteralment nitnelħu jekk nistgħu ngħidu hekk bejna nfusna, li ħajġri huwa li dak iħalli impatt fuq il-konfidenza fina nfusna. Ġifieri, da isek għandek tifel tgħidlu isma' sabiħ, għada jekk il-bambin irid nieħdok il-bandli. Mbagħad unflodu jgħidlu m'għandix aptit mark illum issa mmorru għada. Jiġi l-għada u terġa' ma teħdux da l-konfidenza fik tiegħu ħadd tkun żero da ma jafdakx. L-istess aħna ma nfusna. Jekk jiena ħanoqgħod ngħid għada nibda u nerġa' ma nibdiex. Il-konfidenza fija nnifsi ħatmajna. Allura mbagħad bil-fors ta' nsibuha diffiċli dak li jkun jafda lil xi ħadd ieħor, qasbis tafda lilek innifsek għax inti taf li ma żżommx kelmtek u tgħidli diffiċli jidħol. X'għandu x'jaqsam anke mal-ewwel tas-sena. Ħaġa iġib l-oħra. Kollox jibda mill-moħħ Luis, jaf kemm il-darba qalu ilek anke mistednin hawnhekk. Biżi drabi, issa jekk inti qed tħossok taċċajt miegħek innifsek, bla ma trid anke ħadd tħossok taċċajt f'setturi oħra tal-ħajja. Għax tajt jiena ma kontx kapaċi nżomm kelmti. Mela mhux kapaċi li pereżempju ngħin l-tfal iżommu kelmithom u mhux kapaċi hekk u mhux kapaċi hekk so on and so forth. Min-naħa l-oħra, x'mhux qiegħed biex noqogħdu nsemmu in-negattiv biss, min-naħa l-oħra sabu Luis illi ħatejn ħafna lill-konfidenza tiegħek. Jekk inti tajt isma' jiena filgħodu ħanagħmel hekk u hekk pereżempju. U jekk mal-ewwel ħaġa inti fluq ma toqgħod ittektek bil-mobile u jgħaddi l-ħin u ċ-ċans li tagħmel l-affarijiet jitlaq, jekk inti bda tgħid isma' ħanibda nenfasizza, ħanibda nifoka fuq dik l-ewwel ħaġa. Jien naf pereżempju jiena rrid l-ewwel ħaġa filgħodu nqum insajjar l-ikel għall-bqija tal-ġurnata. Jekk jiena qomt minn hemm, mort il-friġġ, ħriġt l-affarijiet u bdejt nipprepara, moħħi diġà qed iħoss li qed jagħmel li programmajtu li ppjanajtlu illi jagħmel. U dik ħatolli lek ħafna l-konfidenza. Tibda litteralment wasal talija. Ekku, isek għandek to-do list. Tibda timmarka minna u kull waħda isa ħattik dik l-enerġija biex tagħmel the next. Ma nafx għaxġat li għax inġat li miljon darba Luis. Illi jekk tibda ġurnata isek top. M'għandix ħadd tagħmel xejn. Tibqa' ma tagħmel xejn. Imma jekk tqum minn dak it-tip tgħid bdejt l-ewwel ħaġa. Kull waħda li tagħmel issa tibda tik dik il-grin ta' tgħid laqqas għandi hawn titnieq. Għax tant batt ritmu, tant kważi qed nieħu pjaċir nagħmel l-affarijiet. Illi mbagħad tibqa' tagħmilhom. U ġisimna ta' kuljum nistgħu ngħadduh minn dal-proċess, għażla tagħna. Ġieli ħadqum bin-nervi, ġieli ħadqum m'għandek xabtit. Però jekk inti tibda tagħmel l-affarijiet li taf li għandek bżonn tagħmel, ħatibni l-konfidenza fik innifsek u dik il-konfidenza ġurnata wara l-oħra ħatejnek tasal għal-riżultati tiegħek. Inti qed issemmi ġisimna però naħseb illi dan kollu jibda mill-moħħ, le? Bla dubju ta' xejn u fil-fatt hawn min jgħidlek eżempju dak jaħseb qalbu flok moħħu. Fil-verità kollox fil-moħħ qiegħed, ġifieri l-qalb essaġġ
m'għandix emozzjonijiet. Il-moħħ imexxiha. U kollox huwa fil-moħħ, u ġifieri anke l-emozzjonijiet iħsibiet ishom kollha għandhom parti f'moħħna. Tajjeb, issa da kif jillinkja anke mal-fitness tagħna, Luis. Jillinkja ħafna. Għax jiena il-konfidenza tiegħi mhijiex sempliċement kif tkellimna l-ewwel fid-dera, imma qisu meta bnedem ikun konfidenti, il-posture tiegħu tkun aħjar, kif anke jġib ruħu ma' nies oħra jkun aħjar, forsi sens ta' pożittività, isu kollox iġib ħaġa wara l-oħra. Katina. Mela forsi tista' tinstema banali illi jiena fil-għodu pjanajt l-qum insajjar li kelma ma għamiltiex, però fil-verità għax ma nagħmilix ħatafetwa li kif ħanħossni. U għaliex ma nagħmilix allura? Jekk jien qomt fil-għodu, mhux qed ngħidu għar-riżoluzzjoni tal-ewwel ta' Jannar, ngħidu qomt ġurnata għat jiena mill-lum se nibda nieħu sirjil fil-għodu nikkontrolla kif ħanikol u ma nagħmilix. Ekku. Għaliex? Ikun hemm diversi. Ġili normalment dik li għedula bl-Ingliż complacency, illi inti u wassa nibda għada xillum m'għandix update dik kbira. Li noqogħdu nimxu bl-update. Literalment tispiċċa oġġett li għandek tagħmlu kważi ma tagħmlu qatt. Għax dak kemm il-darba jkollna update immorru għax-xogħol. Kieku kull meta m'għandekx update tmur għax-xogħol ma tmurx. Nista' nażżarda ngħidlek. Tmur darbtej f'sena. Għax forsi sa ma tasal tingrana il-kelma l-istess. Min jgħidli x'ħan nagħmel biex vera jkolli update nagħmel l-exercise. Ngħidlu ħid titħaqx bejja, jiena stess ġieli mhux darba jew tnej sa ma nasal ma jkollix update. Imma meta tibda l-exercise dak il-vantaġġi imbagħad, illi u ħajatik dak li jgħidulu endorphins, il-feel good hormones. Ħataqbad tħossok tajjeb, mela qisek bla ma trid tkompli tagħmlu. Tajjeb, forsi x-xogħol tgħidli x'in ħossni tajjeb fuq ix-xogħol niltaqa' ma' dak il-kollega tgħid kif iqabbiżhom. Allura x'nagħmel? Erba' wara ruħi. Ħaret niċċajta. Xelulek il-ħin Alla ħares ma jkunux huma. Kemm jieħdu ħsiebek. Ma niġix. U damu jinnavigaw, ta' ġifieri għandek tfaħħarhom. Għax qed inħoss for a change qed inħoss naqra Bart fejn soltu nġenninhom qed inħoss isħana. Illum qed tħoss il-fris. Issa, again, per eżempju, biss fuq suġġett li totalment m'għandux x'jaqsam miegħi ix-xogħol, imma relatat ħafna anka mal-health u mal-fitness għalfejn. Għax jekk jiena ħaniftakar għalfejn immur ix-xogħol, dak jistimulani biex jien inkompli mmur. Mela jiena mmur ix-xogħol mhux għax m'għandix nagħmel, immur ix-xogħol għax jew nieħu gost nagħmel l-affarijiet, ħanaqbad mal-kameraman. Nieħu gost li pereżempju nġib lil dak li jkun jidher tajjeb fuq it-television, jew nieħu gost nitkellem mal-preżentatriċi qabel tibda. Tajjeb. Pero x'inhi r-raġuni? Tieħdu gost ngħid. Jien naħseb iva dejjem iddaħħalna Roma, u sew daħħal sforzata ma nafx. Ir-raġuni. Tgħidx tistaqsihom. Le, mhux ħareġ, mhux ħanażżarda. Ir-raġuni tista' tkun ukoll illi ovvjament inti ħajkollok lejxin għall-familja tiegħek. Mela jekk aħna niffukaw fuq għalfejn qed nagħmel li qed nagħmel, dak ħajjejni biex tibni l-konfidenza u biex nibqa' dej. Għala, għax hekk ma jkollokx skop. Għal kollox. Għalfejn ħadd tagħmlu l-oġġett. L-istess dan iż-żmien nisimgħu ħafna bir-riżoluzzjonijiet. Issa, jiena ninkwieta meta dak li jkun jgħid għandi riżoluzzjoni li ħanibda nagħmel l-exercise. U jekk tistaqsi għalfejn, kważi jew titfixkel, jgħidlek biex nagħmel xi ħaġa. Jew għax moda, jew għax f'jannar kulħadd jagħmilha biex nagħmel xi ħaġa. Però għalfejn ħadd tagħmel xi ħaġa. U dak li jkun qisu jdum jaħsibha. Però kemm importanti li nagħmluh dal-exercise ngħidu isma' jiena għalfejn ħanagħmel li ħanagħmel. Għalija personali imma, għax forsi għalik Luis tajli jiena nixtieqhi, ħalli meta nilbes dik il-qmis tiġini tajba. Dik il-libsa mhux toqgħod titlali, ma toqgħod li pulita. Meta mur il-baħar mhux dejjem bin-nifs il-ġewwa, imma noqgħod komda għax naf li qed nidher sew. Għalik. Għal-kameraman tista' tkun għax minkejja illi ħanalaq il-50 biex ma nikxibx kemm vera għandu żmien, nixtieq li nidher ta' 40. Jew inkella nixtieq li nkun eżempju għal nepotijiet. Nixtieq illi jekk għandi bżonn indur bihom nista' ndur bihom. Jekk ħan nitlaq taraġġ, pereżempju biex ngħin il-maraton xogħol, tlajt it-taraġġ ma qtaqx nifsi. Kulħadd irid isib l-iskop tiegħu. Għax hemmhekk ukoll fejtejn biex nibni l-konfidenza. Però mhijiex biss ta' exercise, mhijiex biss li kwistjoni mmur ix-xogħol. Hija kwistjoni anke kif il-mod kif tgħix illi jien għandi l-konfidenza saw minn forsi illi wisq konfidenza jana ħalli nitfal eżempju fuqi pereżempju. Jarawni hawn hemm min jinterpreta forsi mid-dar illi jiena għandi speċi dan il-karattru għandi konfidenza sejda u għax forsi kiesħa jew għax hekk
Iġifiri, il-konfidenza miex biss biex tagħmel l-exercise. Il-konfidenza jien inti tħossok komda f'xi ħaġa li qed tagħmel. X'inhi. U qisu ħaġa ġib l-oħra Luis ma nafx taqbilx miegħi, jiġifieri jiena u inti ħaniswa fuqna tnej illi la għandna l-konfidenza biex niġu quddiem it-television sinjali għax għandna ċertu konfidenza fina nfusna. Għax kieku inti tibża li ma li tiftaħ ħalqek teħillek, jew tibża li ħadd idea daqs dinja fuq it-television u dawla ħafna fajt li tisma'. Laqas fritrat f'dak il-każ ħafna nies ma jidhru, però aħna ċertu konfidenza, issa l-konfidenza m'għandix biżmien. Kif taf tajjeb inti min jaf kemm ilek anke f'dan il-qasam, taf illi qalbidu tibda tisti. U biżmis. U li bħala esperjenza mhux bħala età qed ngħidla. Għax naf li bdejt żgħira milli qaluli. Għalhekk in-nanna żgur. Nistgħu nselli għalija Insellmuna minn hawn. Kif xift il-borob. Insomma. Jiġifieri il-konfidenza tiġi wkoll bil-prattika. Mela jekk kien oġġett ma nafx nagħmlu, ħanerġa' nitfaħħa fuqi jiena ma nafx jekk għandi l-karozza waqfet li nara x'għandha. Imma jekk pereżempju jien naf għandi xi tiġi minni mekkaniku jgħid li Matta juża l-boħra mill-hekk hekk u hekk, qabli bil-konfidenza imbagħad nipprova nagħmel hekk u hekk. Għax jien konfint li nasal nista' nagħmilha. Eżatt, jew għax pruvajta, jew għax imbagħad komplejt nagħmilha. L-exercise l-istess. Qabli qalbidu tgħidix mistħija, kulħadd iħares lejja jekk nidħol f'dak il-grupp għax jien l-ewwel darba. Tmur darba, darbtej tlieta, bad isu xejn mhux xejn. Imbagħad il-ġodda ġew warajk u inti m'għamiltilhomx dak li bżajt li ħajamlu lilek. Tajjeb, ġifieri l-konfidenza tiġi wkoll meta inti tagħmel ir-repetitions, meta tibqa' tirrepeti l-affarijiet li għandek tagħmel. Imma issa. Id-dunkwe qiegħda hawnhekk ukoll Luis. Illi inti dimenti li qiegħda fil-ħajja pubblika ħadd tiġi ġudikata. Dan min jaf kemm hawn min jgħidha x'jagħmel qabel ma jibda l-programm daqs kemm iredden. Min jaf grizmeħ kif jisluħhom wara. In-nies ħajħasbu li jridu wkoll. U hija parti mill-konfidenza wkoll illi minn waħda tidħol mill-oħra toħroġ. Għajjeb, allura, again, anka l-exercise sabu li jgħinek biex jagħtik ċertu self-esteem. ċertu inti, xtaqbad tgħid, isu power. Illi tkun temmen fik innifsek, illi jiġri xieġri fil-ħajja tkompli għaddej. Imma l-fatt li inti ma tagħtix każ min jiġġudikat jew min jikkummenta fuqek, ifisser li m'għandekx konfidenza. Anzi, għandek konfidenza kbira illi jgħidu x'jgħidu inti tibqa' għaddej. Da per eżempju nitkellmu fuq nies tal-politika, Alla ħares ma l-ewwel ħaġa li jisimgħu jew li jgħidulhom jifqu għax kieku laqqas jagħmlu jumej. Tajjeb, jiġifieri, again dik hija konfidenza wkoll illi inti forsi tisma' dak li jkun x'qallek. Tevalwa naqra jekk hux xi ħaġa li ħa tagħmilek ġid jew le, forsi tara x'tista' tieħu minnha. Però ħafna drabi kif taf tajjeb inti ħafna minnu tittimxi. U hija wkoll grazzi anke għall-exercise illi hu jgħinna nbattlu ċertu ħsibijiet, ċertu forsi uġieħ, ċertu forsi tbatija li ssib anke ħafna politikanti mad-dinja kollha illi minkejja li għandhom ġranet twal ta' ħajja ta' ġurnata, xorta jiddedikaw ħin għall-exercise. Mhux isibu ħin ta' għax dan mhux ħatejtar għandi nofsija free, jiena pereżempju il-President ħanivvinta tal-Ġapan, tajjeb, għandi nofsija free ħanagħmel l-exercise għax ma nafx naqbad nagħmel. Le, jippjanawha. Konna naraw il-Barack Obama. Parti mir-rutina ta' Ekku, naraw il-Barack Obama, lil Michelle Obama, lil Putin pereżempju. Trump ma naħsibx, għax Trump għandu naqra żgħar. Ma nimmaġax jagħmel ħafna training. Imma Bersinu forsi. Tajjeb, jiġifieri tgħid Barack Obama u Michelle Obama m'għandhomx jagħmlu biex jagħmlu Ma hi l-exercise. kwistjoni ta' karattru. F'liema sens? Il-konfidenza? Il-konfidenza, il-self-esteem, kollox, għax hija ħaġa taqgħat mal-oħra, le? Jien naħseb illi bħal kollox fil-ħajja tiret ċertu affarijiet anke fil-ġenetika. Però da bħal meta titgħallem is-suq il-karozza. Inti ma tallimx taf is-suq il-karozza, tallimt skill, tallimt kif issuqha. Il-konfidenza hija l-istess. Illi llum rabbejta mod, illum trenjajta, illum lajt minn għandik, smajt minn għand l-oħra, ħadd lija forsi żvugajt fl-ikel. L-għada provajt xorta ħadd lija ma żvugajtx fl-ikel. Il-pitada mort niżvoga fi training flok fl-ikel. Huwa proċess. U ħanerġa' ngħid, għall-grazzja t'Alla, l-exercise ħajjejnek anke f'dan il-att. Il-ħsibijiet tbattalhom fl-exercise flok ma tagħtix daqtejta ponni xi ħadd. Illi flok ma tiżvoga fl-ikel żvugajt fl-eżerċizzju. So on and so forth. Dawn l-affarijiet dejjem ħajjejnuk matul il-ġurnata. Allura jekk xejn. U sejġaluk tħossok aħjar. La dubju, allura jekk xejn l-exercise apparti għaddera ħajjejnek ħafna għal moħħok. X'jagħmel u x'ma jagħmilx. Mattew, skun meta tajdera tagħmel li hekk.
Issa jew għax jien inkun Nagħmel hekk vera, ma jiena Tagħmilli hekk. Jiena kollu keċ id-dubbin, daqqa sejrek. Qed niċċajta mija. Le, ma ġifieri. Matejus interessanti immens, importanti li kulħadd ikollu il-konfidenza fil-ħajja, konfidenza li tgħinha mhux dik il-konfidenza mbagħad illi ma tiġix mix-xejn dal-messaġġ għax tajjeb illi ngħidu l-konfidenza kemm importanti, ma kif ħanibnuha. U tibniha billi dak li għandek tagħmel verament tagħmlu. Jekk huwa fil-każ tal-exercise jiena ħanippjana 3 darbiet 4 fil-ġimgħa u ħammur għall-exercise. Għax jekk ma nagħmilix, naf li ħataffettwa l-konfidenza. Bħalma jekk wet li t-tifel li ħaneħdu x'imkien, jekk ma neħdux ħataffettwa l-konfidenza fija nnifsi wkoll. So on and so forth. Mateus, grazzi ħafna tal-li kont miegħi. Ovvjament il-kumplament, aħna niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla ser nieqfu issa għat-teleshopping, inħallukom segwu teleshopping, niġu lura u jkollna issa magħna aktar tard lil Dr. Mary Manjon, l-avukatessa, magħha se nitkellmu dwar il-koabizzjoni. Ibqgħu magħna.